Jien ma nafx jekk fimniex il-mistoqsija li għamil Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Ġesu jistaqsi u jgħid minnu dak ir-raġel li kollu mitnaġa tintiliflu waħda u jħalli 99 l-oħra fid-deżert u jmur ifittex dik il-waħda l-mitlufa. Minnu da? Minnu? Minnu miġnun? Min moħħu mhux sew. Mhux hekk? Min se jħalli 99 naġa fid-deżert biex imur ifittex in-naġa li ntilfitlu. U x'in imur lura għad-99 x'se jsib fid-deżert? Se jsib? Mhux se jsib xejn. Hekk jew le. Għaliex għax jew jikluhom l-annimali selvaġġi jew jaħarbu fid-deżert. Interessanti l-mistoqsija li għamil Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Tkun miġnun biex tħalli 99 naġa fid-deżert u tmur wara waħda minn dawk il-100 wara waħda mitlufa. Imma dan huwa Alla tagħna, Alla tagħna hu miġnun. Dan hu l-ġen tal-imħabba. U tgħidulu id-99 u għad-99 li jintilfu l-awlem Alla tagħna jagħmel ir-raj it-tajjeb tagħna jagħmel l-istess ħaġa bħalma jagħmel għal kull waħda li tintiliflu. Għal kull waħda mitlufa. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu. Il-Vanġelu llum juża l-immaġni xbija tar-raj biex jgħinna nifhmu kif iħobb Alla. Issa aħna din l-idea din l-immaġni tar-raj tlifnija, mhux hekk? Issa ħana rekkaw xaħat minnkom it-tfal tgħidu li meta l-iktar li naraw rajja u naċ, meta l-iktar naraw rajja u naċ. Fejn narawhom ir-rajja u n-naċ? Il-farm. Fil-farm, għalli fil-farm, veru fil-farm. Imma r-rajja u n-naċ, il-farm. Ir-rajja u n-naċ fejn narawhom l-iktar illum aħna? Fid-dar tagħna x'namlu u nagħmlu r-rajja u nagħmlu n-naċ? X'namlu qrib il-miliet? Il-presepi. Illum ir-rajja u n-naċ huma assoċjati sempliċement mal-miliet, mal-presepi. Imma ħan nippruvaw nidħlu ftit fil-mentalità orjentali. Fir-rajja ta' żmien Ġesu min kienu biex nifhmu ftit x'imħabba kbira kellhom ir-rajja n-naċ tagħhom. Tant kienet kbira din l-imħabba tar-rajja n-naċ li Alla sa mill-Antik Testament l-ewwel qari li smajna mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel iqabbel l-imħabba li għandu għall-poplu ma' din l-attenzjoni li raj għandu għan-naċ tiegħu. Interessanti għax il-ktieb tal-Profeta Eżekjel jgħid illi l-attenzjoni tar-raj hi attenzjoni individwali. Mhux in-naċ kollha f'daqqa, imma naġa waħda wara l-oħra, naġa. Jgħid joqgħod attent għas-smina kif jitmaħħa. Diġà kien hemm id-dieta dakinhar. Joqgħod attent għall-marida kif biex jgħinha, joqgħod attent għall-feruta biex idewwija, joqgħod attent għat-tqila jieħu ħsiebha. Interessanti. Kif il-Profeta Eżekjel jgħidilna li Alla hu bħar-raj li l-qalb tiegħu jattenta għal kull persuna individwali. Mena Alla huwa attent għalik, mhux għalina kollha f'daqqa, imma Alla huwa attent għalina b'mod individwali. Imbagħad fil-ktieb tal-Profeta Samuel insibu tixbija sabiħa ħafna ta' relazzjoni bejn ir-raj u n-naċa. Ma nafx tiftakrux dik l-istorja ta' meta David għamel dak id-dnub żbalja ma' Betsabea. U l-Profeta Natan meta jmur jirrakkonta lil David x'ġara permezz ta' tixbija jgħidlu għax kien hemm raj u kellu naġa waħda. U din in-naġa lih kienet kollox. Kien jiekol magħha u tikol miegħu. Kien jorqod magħha u torqod miegħu. Kien jisħon bis-sħana tagħha. Kien jitatta bis-suf tagħha. Kien jiekol mill-ħalib tagħha. Interessanti. U tant kien iħobba din in-naġa, din il-ħarufa li għalih kienet kollox. Imbagħad ikompli l-Profeta Natan jirrakkonta lil David il imbagħad kien hemm xi ħadd sinjow li kellu mhux naġa waħda, kellu ħafna naġ u mar. U minn daqshekk naġ li kellu le dik oġbitu in-naġa tal-fqir. In-naġa ta' dak ir-raġel li ma kellux ħliefa u ħadilu n-naġa. U biex ħadilu qatel ir-raj. U hawnhekk terġa' toħroġ qawwija ir-rabta ta' bejn ir-raj u n-naġa, ta' bejn Alla u aħna. Il-qalb tħabbat ħafna ta' Alla għalina.
Fil-Vanġelu tal-lum smajna b'mod sabiħ ħafna kif irraġuna Ġesu. Intom tafu x'kienu jagħmlu ir-rajja ta' żmien Ġesu lil naġa li kienet tkun imdorrija taħrab titbiet naqra mqarba. Tafu x'kien jagħmlu l-raj lil naġa bħal dik? Ma tafux. Kien jiksrilha seq minnu. Kien jiksrilha saqajja. Għalfejn jiksrilha saqajja? Biex ma titbietx, biex timxi kemm jista' jkun titkaxkar wara l-oħrajn, kemm tlaħħaq magħhom. Kien isibilha tarfa naġa mqarba, ir-raj. Ma kienx iħallija libera, ma kienx iħallija free, titlaq tmur fejn tritej kif jagħmel Ġesu. Ma kienx se jqgħod jieħu l-battikata kull darba li taħrablu din in-naġa u jmur ifittixha kif jagħmel Ġesu. Imma l-Vanġelu tal-lum jurina l-qalb ta' Ġesu kemm tħobb lil kull ħarufa, lil kull naġa. U tħobb saħansitra, u forsi iktar minn naġ oħra, lin-naġ illi huma imqarbin, lin-naġ li jitbedu. Fil-ħajja tagħna ta' kuljum jiġrulna ħafna ġrajiet. U jiena nimmaġina li kulħadd, kull wieħed u kull waħda minna għaddej minn xi storja bħalissa. Jew marbuta ma' tfal, jew marbuta magħna, jew marbuta ma' flus, jew marbuta ma' mart, jew marbuta ma' diffikultajiet. Nimmaġina li kollha kemm aħna għaddej minn xi storja. Żgur, ma' ħadd ħieles, ma' ħadd jista' jgħidina il-festa tal-lum u l-imħabba li r-raj li huwa Ġesu għandu għalina, għal kull wieħed u kull waħda minna, tallimna xi ħaġa importanti, imma importanti ħafna fundamentali. Jien inħossha fundamentali fil-ħajja, almenu fil-ħajja tiegħi. Ġesu jallimna li aħna nistgħu nieħdu l-ħajja b'żewġ modi. Dak li jiġrilna jekk aħniex għaddejjin minn mart, jekk aħniex għaddejjin minn diffikultà ta' relazzjoni, jekk aħniex għaddejjin minn problemi ta' tfal, jekk aħniex għaddejjin minn sitwazzjoni li xi ħadd ma jifhimniex, il-ġirien, ħutna, ġenituri tagħna, x'inhi. Ġesu jallimna li kull sitwazzjoni nistgħu neħduha b'żewġ modi. Jew bir-rabja u nisħtu xortina u nisħtu lil persuni li ġaluna mbagħtu u nisħtu il-ħajja tagħna u l-ħajja tal-oħrajn u ngħixu ħajjitna ndannati u nippruvaw nagħmlu l-ħajja tal-oħrajn indannata wkoll. Għax jekk ngħixin indannat, jien bil-forsi rid mhux kuntent inkun waħd indannat. Irrid nara kif nagħmel biex il-ħajja ta' ħadd ieħor ukoll nagħmilha bħal tiegħi, kera. Jew hekk, jew inkella kull sitwazzjoni li ngħixu ix-mart, ix-problema ta' inkomprensjoni, ix-diffikultà mal-uliet jew mal-ġenituri, nistgħu ngħixuha bl-imħabba, bil-paċenzja, bl-aċċettazzjoni, bil-ħniena, bil-maħfra, bil-maħfra. Dak ir-raj tal-parabola seta' qal u jien x'niġi naqgħu nqum minn naġa. Jien għandi 99. X'niġi naqgħu nqummu waħda. Ħadd mur tagħmel li trid ejdejk. Ir-rabja. Ir-rabja. Ir-rabja lejn in-naġa. Kważi kważi ma rridx li tkun iktar problema tiegħi, mhux problema tagħha. Imma Ġesu li huwa r-rajt tajjeb ma jagħmel xejn. Dik in-naġa tiegħu wkoll. Dik in-naġa jrid jieħu ħsiebha wkoll. Ħalli terġa' taħrablu, ħalli terġa' titbiet, imma jerġa' jagħmel l-istess biċċa xogħol, jerġa' jmur ifittixha. Din l-imħabba ta' Alla lina. U jekk aħna qed niċċelebraw il-festa tal-qalb ta' Ġesu, qegħdin niċċelebraw lil dan ir-raj li kontinwament jiġri warajna u jfittex li aħna inħossuna maħbubin minnu. Dan ir-raj li l-imħabba li hu jagħtina jixtieq li aħna ngħadduha lil xulxin. Mhux faċli fil-ħajja, mhux faċli. Kultant ta' madwarna jqabżu ilna. Kultant is-sitwazzjoni li ngħixu fil-ħajja ikollok abtejt ittajjar kollox. Ikollok abtejt iċċedi, ikollok abtejt tgħid ħajjagħmel kulħadd li jrid. Imma Ġesu le. Ġesu jimmotivana, jibbuttana, jimlina bl-enerġija biex nerġgħu nibdew inħobbu. Biex ma naqtgħux qalbna nħobbu. Akkosta tbatija. Tant l-imħabba tiegħu kienet kbira, irriflettu naqra u nieqfu biha. Tant l-imħabba tiegħu kienet kbira għal bnedmejn saħansitra għal dawk illi ma fehmuhiex din l-imħabba, saħansitra għal dawk li rridu jqirduh, li rridu jtajruh minn fuq iċ-ċlart, li jħallihom isalbuh
u joqtluh. Imma dik l-imħabba tirbaħ. Illum jewada dik l-imħabba tqom, dik l-imħabba tirxoxta. Il-mulejja tina li nħossu l-imħabba tiegħu, imħabba taraj lejja naġa mqarba biex jien ukoll nimtela b'din l-imħabba ħalli nkun nista' nħobb lill-oħrajn, lil ħudi, mod speċjali meta l-oħrajn ikunu kawża ta' tbatija tiegħi.